Fekruna tal-baħar li kienet maqbuda fix-xlief u b'sunnara f'ħalqa sabet il-qalb tajba ta' żagħżugħ li kien bejn sema u ilma jgawdi l-ibħra Maltin. Leander Mizzi qal li sab il-fekruna biex li f'ħalqa u ħireġ minn wara waqt li kien fuq il-baħar. Iż-żagħżugħ li għandu għal-qalbu l-ambjent marittimu tella l-fekruna abbord u minnu fih ċempel lin-Nature Trust sabiex jagħtu għal-ewwel għajnuna. Kienu bosta fuq il-midja soċjali li faħru il-ġest ta' Leander buħud isostnu li bl-intervent tiegħu il-fekruna tista' tingħata l-kura li teħtieġ. F'kummenti lil One News, Vincent Attard, il-President ta' Nature Trust Malta, qal li l-fekruna qiegħda tiġi eżaminata minn veterinarju fit-Torri ta' San Luċjan li fl-aħħar snin ħaħsieb il-kura ta' għexieren ta' fkieren li nstabu fl-istess sitwazzjoni. Ovvjament il-persuna li sabita ċemplitinna u ġabitinna Marsa Skala. Il-fekruna ġbarnija tidher il-fekruna għandha xi sunnara ġewwa għandha x-xogħol faħirġin kemm minn ħalqa u kemm minn wara. Ovvjament l-ewwel pass huwa naħdu għand il-veterinarju fejn tiġa qiegħda ssir l-X-ray u naraw kif nistgħu noperaw biex inneħħu las-sunnara u mbagħad wara li tfiq kompletament aħna kun nistgħu nerġgħu nirrilaxxawha fl-ibħra tagħna. Is-sur Attard temm jgħid li minħabba s-sunnara il-proċess ta' fejqan jista' jkun twil, però qal li dan huwa proċess li ndara u għalhekk jemmen li din il-fekruna m'għaddhomx ma terġa' ssib ruħha fil-baħar.